Statistika ppubblikata fis-sit tal-Aġenzija Ewropea l-Eurostat tindika li matul 2023 Malta kellha l-akbar żieda fil-produzzjoni industrijali fost il-pajjiżi kollha taż-żona euro. Dan kif kien hemm żieda ta' 5.7% f'pajjiżna kontra tnaqqis ta' 2.4% bħala medja fost is-19 stat li ħadnu l-munita komuni. Minn barra Malta kienu biss il-Greċja u Franza li wkoll esperjenzaw żieda fil-produzzjoni industrijali matul is-sena li għaddiet. B'kuntrast qawwi fl-Estonja kien hemm tnaqqis ta' 10.8% filwaqt li fl-Olanda u l-Irlanda kien hemm tnaqqis ta' aktar minn 7%. Il-Ġermanja li tradizzjonalment tkun fuq tal-ewwel fl-industrija tal-Ewropa rat telf ta' 1.7% waqt li fl-Italja kien hemm telf ta' 2.5%. Ir-raġuni wara tnaqqis fil-produzzjoni industrijali fiż-żona euro kienet in-nuqqas ta' kompetittività tal-azzjendi Ewropej dan kien minħabba daqqa qawwija fl-ispejjeż tal-enerġija li sofrew dawn il-fabbriki matul 2023, inkluż anke bl-awsterità mħaddna minn diversi gvernijiet Ewropej. Fil-fatt l-istatistika tal-Eurostat tindika li s-sena l-oħra n-negozji fiż-żona euro raw żieda ta' 11% fil-prezz tal-enerġija. F'ċerti pajjiżi d-daqqa li sofrew in-negozji kienet ferm akbar fosthom fl-Olanda fejn kien hemm żieda ta' 38% fil-pis tal-kontijiet tad-dawl għall-fabbriki. Fl-istess żmien il-prezz tal-gass għall-azzjenti fiż-żona euro żdied b'medja ta' 20%. Fil-Ġermanja kien hemm żieda ta' 35% iżjed fil-prezz tal-gass għall-fabbriki matnin bil-pis tal-prezz tal-enerġija li jużaw biex ikunu jistgħu jipproduċu. Il-fabbriki Ewropej ma setawx iżommu l-prezzijiet baxxi, iż-żieda fil-prezzijiet waslet biex il-fabbriki inaqsu l-bejħ. Dan bil-maqlub ta' Malta x'ma kien hemm l-ebda żieda fil-prezz tal-enerġija, il-produtturi tejbu l-kompetittività tagħhom u saħansitra kabru l-bejħ għax il-prezzijiet li offrew kienu attrajenti ħafna. Dan qed jikkonferma l-politika progressiva tal-Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Robert Abela li żamm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. L-istess politika waslet għal tkabbir ekonomiku aħjar u b'riżultati finanzjarji aqwa għall-Gvern innifsu.